Il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech ħada qatta bla ħabel fil-konfront tal-Gvern Laburista minħabba l-aġir indifferenti tiegħu fil-konfront tal-imwiet li pajjiżna ġarrab kawża tal-COVID-19 meta l-darba wara l-oħra jinħeba wara dak li qed jiddeskrivi bħala kundizzjonijiet ta' saħħa ulterjuri. Dawn huma nies, dawn huma ħajjiet, dawn huma umani, dan huma missier xi ħadd, ħu xi ħadd, neputi jew tziju ta' xi ħadd. Dawn huma nies li kienu għadhom qegħdin jgħixu, kienu qegħdin ħafna minnhom għadhom qegħdin joħorġu, għadhom kemm min għadhom qed jieħdu ħsieb it-tfal ta' tfal. Ġifieri ma nistgħux il dawn in-nies naħsbu illi kienu qishom waslu fil-aħħar ta' ħajjithom. U laqqas li kieku waslu fl-aħħar ta' ħajjithom, għandna l-obbligu illi naraw kif inħarsuhom. B'reazzjoni għaż-żieda fil-każi ta' COVID-19 f'pajjiżna matul dawn l-aħħar ġimgħat, Bernard Grech għall il-Partit Nazzjonalista ħareġ bi proposti sabiex ir-rata ta' infezzjoni tibda titbaxxa. Bernard Grech għall ir-rapid testing għandu mhux biss isir fl-ajruport iżda wkoll isir f'kull post ta' dħul f'pajjiżna. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li żieda fil-każi tal-COVID-19 qed tagħmel pressjoni fuq l-awtoritajiet tas-saħħa tant li waslet sabiex jiġu kkanċellati operazzjonijiet mhux urġenti. Bernard Grech qal li l-effetti tal-pandemija jeħtieġ li jiġu indirizzati mill-Gvern dan minħabba li qed ikollha wkoll impatt ekonomiku. Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista stqar li ħafna min-negozji kellhom bżonn il-perjodu tal-miliet sabiex ikunu jistgħu jibqgħu għaddejjin fix-xhur tax-xitwa. Bernard Grech għatta parti sinifikanti mill-intervista li kellu fuq Net Television il-ħadd filgħodu minn Robert Cremona jitkellem fuq il-pilastri ekonomiċi li tkellem fuqhom fir-reazzjoni tiegħu għall-budget tal-2020 il-ġimgħa li għaddiet. Huwa qal li l-pajjiż għandu bżonn ekonomija mibnija fuq diversi pilastri u mhux biss fuq l-iskema tal-passaporti. Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-fatt li l-Gvern qed jiddefendi l-vjaġġ tal-Kap Eżekuttiv tal-MFSA Joseph Kuxkiri f'Las Vegas ma' suspettat tal-qtil ta' Defni Karwana Galizja Jorgen Fenek. Huwa qal li l-messaġġ li ntbagħat barra minn pajjiżna kien wieħed li l-Gvern qed jipprova jiddefendi l-ħażin. Fir-realtà b'Robert Tabela ma nbidel xejn. Qabel kellek il-Joseph Muscat li kien jiddefendi akkosta kollox lil Kiċ Kembri, lil Konrad Mizzi u lilu nnifsu. U wissanna Robert Tabela li mhux biss irid jiddefendi l-Joseph Muscat lil Kiċ Kembri u Konrad Mizzi, imma jrid ukoll ikompli jiddefendi lil kull min b'xi mod kien madwarhom u llum ovvjament għadhom madwar il-Prim Ministru. Dwar Għawdxi il-Kap tal-Partit Nazzjonalista kritika wkoll id-dewmien tal-Gvern sabiex jintroduċi servizz ta' fast ferry. Waqt li rrifletta fuq l-ewwel xahar tiegħu fit-tmum tal-Partit Nazzjonalista, Grech qal li l-esperjenza s'issa kienet waħda tajba. Waqt l-intervista Bernard Grech wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jipproponi l-viżjoni tiegħu għall-pajjiż u jsawwar il-programm elettorali tiegħu. Bernard Grech qal li l-Partit se jkompli dan ix-xogħol irrispettivament mid-dikjarazzjonijiet ta' qabela dwar meta ser issir l-elezzjoni ġenerali illi jmiss.